Udjenza mal-Papa li l-Kardinal Mark Ule kellu fl-aħħar jiem tista' tindika li mhux bogħod ħafna iż-żmien meta jitħabbar l-Arċisqof il-ġdid ta' pajjiżna. Osservaturi ta' dak li jiġri fil-Vatikan spjegaw kif huwa probabbli ħafna li matul din il-laqgħa il-Papa Franġisku kien ppreżentat bl-isem tal-Arċisqof il-ġdid ta' Malta. Ule huwa l-prefett tal-Kongregazzjoni tal-Isqfijiet. Il-kongregazzjoni tkun iddiskutiet 3 ismijiet li jintbagħtu min-Nunzju Apostoliku f'Malta wara li jkun għamel proċess ta' konsultazzjoni. Il-kongregazzjoni tażel wieħed minn dawn l-ismijiet jew tipproponi isemi biex dan imbagħad ikun approvat mill-Papa. Approvazzjoni li nifhmu li ntalbet fl-aħħar jiem. Dan għax kif spjegaw l-osservaturi li tkellmu magħna Ule iżommu udjenza mal-Papa darba f'xahar u fuq l-aġenda dejjem ikun hemm l-ismijiet tal-isqfijiet il-ġodda. Paolo Cremona irriżenja minn Arċisqof f'Ottubru tas-sena l-oħra biex bekk l-Arċidjoċesi ta' Malta ilha mingħajr Arċisqof għal madwar 4 xhur u nofs. Dakinhar li tħabbar li kienet aċċettata r-riżenja ta' Paolo Cremona kien intqal li l-proċess li wassal għall-Arċisqof ġdid seta' jieħu madwar 5 xhur. Jekk ma kienx hemm intoppi li wieħed ma jafx bihom u għalhekk jibqa' jgħod dak li qal in-Nunzju dakinhar, il-ħatra ta' Arċisqof ġdid hija dejjem meqreb. Qed jingħad li lan għadu li l-Arċidjoċesi ta' Malta ikollha Arċisqof Salejt il-Kbir. Fl-aħħar xhur ma naqset xejn l-ispekulazzjoni dwar min jista' jkun l-Arċisqof il-ġdid. Fil-kuraturi tal-Vatikan kien qed jissemma ħafna l-Arċisqof ta' Sri Lanka Joe Spiteri. Iżda tul il-jum tal-Erbgħa kien irrapportat li se jkun l-Isqof Charles Scicluna li jinħatar Arċisqof ta' Malta. Anke jekk l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Kurja ma kienx f'pożizzjoni li jikkonferma l-aħbar, il-midja tal-Knisja f'Malta rrapportata bi prominenza.